Wara li rajna kif isir il-ħobż rustiku, jiġifieri dak il-ħobż li jiġbaħ lill-ħobża tal-Malti, ibqgħu hemmhekk ħanaraw issa x'inhu huma l-ingredjenti li għandna bżonn kif ukoll kif isir il-ħobża tat-tip ċabatta. U l-ingredjenti għall-ħobż tat-tip ċabatta huma dawn. Kollox għandi bżonn jiena 750 gramma dqiq. L-ewwel però se nuża 450 gramma mela nkejlhom b'dan il-mod għandi 450 gramma dqiq plain u 300 gramma dqiq plain għal aktar tard. Issa taraw daqsxejn biċċa biċċa kif se ssir. Għandi bżonn ukoll imarfa ħmira, instant yeast. Kollox għandi bżonn qisu 570 millilitru ilma fitel, però l-istess dawn ħanaqsamhom fi tnejn, l-ewwel se nuża 450 millilitru ilma fitel, imbagħad f'mument aktar tard meta jiena nżid 300 gramma dqiq ħanżid 120 millilitru ilma ieħor. Issa taraw pass-pass kif ser nagħmel dan. Għandi bżonn ukoll marfa melħ u marfa żejt, jew ta' żebuġa jew kwalunkwe żejt li tippreferi. Din il-tip ta' ħobż tista' taħdimha bidejk inkella kif ser naħdem jiena ser nuża il-food mixer. Kif użajt għal-ħobż ieħor ukoll u bħala pedala bħala għodda tiegħi ser nuża il-ganċ għal darb'oħra. Mela, ġew il-food mixer tiegħi jiena ser nitfa' il-ħmira din id-darba. Okej, mela kelli marfa ħmira. U ser nitfa' l-450 millilitru ilma. Hemmhekk. Se nħawwad il-ħmira u l-ilma flimkien. B'dan il-mod nara li nħallet. U ħafna riċetti f'dan il-mument jgħidulek tistenna illi tibda tattiva il-ħmira. Però m'għandniex bżonn. Ser nisfgħu mill-ewwel 450 gramma dqiq plain. U ser naħdmu ftit sakemm inkun ħallat it-taħlita f'daqqa. Mela kif qed taraw f'dan l-istadju jiena m'għandix konsistenza ta' għaġina maquda. Ħanħawad sewwa fil-qiegħ biex nara li nkun ħallat kollox kull ftit dqiq u ħmira imħalta mal-ilma li kelli. Mela f'dan l-istadju jiena ser inħalli kollox kif inhu. Alright, u ser nattieħ bis-servetta jew bil-cling film u se nistennih jitla jgħaddi l-ħin mela tgħaddi madwar sija jew jekk m'għandix daqshekk ħin imqar illi din titla ftit u mbagħad wara ħankompli nżid l-ingredjenti l-oħrajn u nerġa' inħallija jgħaddi l-ħin u nista' portija titla. Mela, ħaniżel kollox kif inhu, ħanati bis-servetta, ħanħalliha hawnhekk jistrih għal madwar sija u nerġa' lura wara sija biex nara r-riżultat.
Wara li ħallejt it-taħlita tiegħi hawnhekk għal madwar siegħa, ser nikref biex nara illi it-taħlita tiegħi irdupjat fis-size. Mela f'dan il-waqt jiena ser nżid il-120 millilitru illi kien baqali nżid. Hemmhekk ta' ilma' filter. Se nżid il-marfa melħ kif ukoll it-300 gramma dqiq li kienet baqali. U ser inħawwat kollox flimkien. Li nkun ħdimt l-aġina tiegħi għal ftit minuti wasal issa il-pass li jmiss. Mela li ser nagħmel jiena jekk għandkom bowl daqsxejn kbira tant l-aħjar. Issa jiena l-bowl tiegħi tal-ħġieġ ma nsertax daqs kbir, allura li ser nagħmel ħan nitrasferixxi it-taħlita tiegħi hawnhekk. Imbagħad nerġa' npoġġi hemmhekk, mela ħan nagħmel ftit żejt biex nipprova ma jeħillix ħafna. U se nitrasferixxi it-taħlita hawnhekk kif qed taraw ma jiġix ballun tal-aġina. Però il-konsistenza tibqa' daqsxejn likwida, ma jimpurtax illa għaliex dik il-konsistenza jien sertejni biex il-ħobs tiegħi jkun iktar artab u aktar ħafif. Mela ħan laħlaħ ftit il-bowl li kelli ħalli nerġa' npoġġi fiha peress li hija ikbar. Tajjeb wisq, mela għandi il-bowl tiegħi li hija akbar ħanuża lilha. Mela ser nitfa' dik il-marfa' żejt hawnhekk fil-bowl u ħandawwar ma' kull imkien. Dan qiegħda nagħmlu biex ma teħillix l-aġina għax din tinsiex trid titla'. Ħanerġa' nitfa' l-aġina li kont fajt. Taraw diġà bdiet taqgħod fil-bowl il-ġdida li hija ikbar. Ħanitfaħħa hemmhekk. Nipprova ma naħliex, nipprova nuża. It-taħlita kollha. Idealment kieku kelli recipient bowl kbira mill-ewwel. Ħanatti din bil-cling film u se nħallija f'post sħun għal madwar siegħa. Wara li tgħaddi siegħa ser niċċekkjawha u ngħidilkom x'irridu nagħmlu. Wara li għaddiet madwar siegħa mill-aġina għaċ-ċabatta tiegħi ser nikxifha u ser nagħmel din il-biċċa xogħol. Mela ser naqbad it-truf u se ndawwarhom lejn in-nofs b'dan il-mod. Tinsewx din hija tip ta' ġina li twaħħal, però ir-riżultat aħħari se jkun dak tajjeb ħafna. Mela qed naqbad it-truf u nitwi lejn in-nofs. Okej? Tajjeb hekk u nerġa' nagħti u nħalli tistrih għal madwar siegħa oħra. Nerġa' niċċekkja minn hawn u ftit ieħor u siegħa oħra u nerġa' nirrepeti dan il-proċess. Wara li l-aġina ilha siegħa hemmhekk tola ser nerġa' nikxfuha u ser nerġa' nirrepetu l-istess ħaġa li għamilna.
se naqbdu truf u resquhom lejn in-nofs. U rajt nitwom. Mela, mit-tarf għan-nofs, mit-tarf għan-nofs, mil-ġemp għan-nofs, mil-ġemp għan-nofs. Tinsewx laġina tal-ħobs iktar ma tkun twaħħal iktar se jkolli riżultat tajjeb fl-aħħar. Alright, ser nerġgħu nattuha u nħalluha si oħra fis-sħana kif inhi biex terġa' tola ftit ieħor. Narawha minn hawn u siha oħra. Wara li l-ġina għoliet għal sija oħra għalhekk għat-tieni darba hekk u kollox għoliet għal tliet sijat, wasal il-ħin issa li jiena niftaħa u nagħmel iċ-ċabatti tiegħi. Mela, għandi bżonn inferrex daqsxejn tqiq mhux ħażin din id-darba. Il-għaliex peress li l-ġina se tkun twaħħal ħafna għandi bżonn naqra tqiq biex jiemmi. Mela, ser naqbad l-ġina u nferrixha niżilha dik in-naqra żejt li nkun għamilt settejni biex ma teħilx daqstant mal-bol tiegħi u ma naħlix mill-ġina. Alright, se nitfgħu naqra tqiq anke fil-witch biex jiena nkun nista' naħdem u l-ġina jiena ser niftaħa billi nuża is-swaba tiegħi f'għamla daqsxejn rettangolari. Ħaniftaħa billi nuża ftit is-swaba u ma noqgħodx inaħdimha ħafna. Jiena għaliex inkella dak il-ħin kollu li għamilt jiena nistenna l-ġina ħajkun swieli ta' xejn. Mela, nista' nuża biċċa għodda biex niffaċili tax-xogħol u jiena ħaniprova nagħmel tliet ċabatti, tliet ċabatte, mela ħanaqta din ir-rettangolu tiegħi fi tlieta bej wieħed u ieħor, waħda, tnejn u tlieta, waħda minnhom daqsxejn ħoxna iktar mill-oħrajn. Mela hawnhekk jiena għandi trej ippreparat bil-karta form u se mpoġġi ċ-ċabatte fuqhom. Issa dan huwa mument daqsxejn delikat għax kif tafu l-ġina hija daqsxejn twaħħal. Mela ħan nipprepara daqsxejn tqiq ma' jdejja ħankun nista' nevi ta' kemm jista' jkun naqbad l-ġina u ntellaħħa fiex hawnhekk dik hija waħda l-istessa nagħmel b'din ta' hawnhekk. Okay. Naqbada u ntellaħa fid-dix tiegħi hekk u l-aħħar waħda xejn tqiq se naqbada ċabatti. Issa li ser nagħmel jiena f'dan l-istadju bis-swaba tiegħi nagħti daqsxejn daqqiethekk u se nsajjer dawn fil-forn
Mela, l-ewwel se nsajjar għal 5 minuti f'temperatura ta' 220 grad Celsius. Imbagħad wara li nkun sajjart għal 5 minuti f'220 grad Celsius, ħansajjar għal ħanbaxx it-temperatura għal 180 grad Celsius u se nsajjar għal 10 minuti oħra. Wara dawk l-10 minuti ħanħares lejn il-ħobs u nara jekk għandux bżonn ta' 15 minuti sajra oħra fuq temperatura ta' 180. Mela, 220 għal 5 minuti imbaxxu 180 insajru għal 10 minuti u nerġgħu naraw jekk għandhom bżonn 10 minuti sajra oħra. Ibqgħu hemmhekk. Wara li sajjerna għal 5 minuti ċabatti fuq 220 grad Celsius ħanbaxxu għal 180 u nkomplu l-sajru għal 10 minuti oħra. Wara li għaddew 10 minuti jiena ċċekkjajt il-ħobs tiegħi u ddeċidejt illi ntih 5 minuti oħra biex jiħmar ftit ieħor. Dan huwa r-riżultat tal-ħobs għadu ħireġ mill-fwarn. Dawn huma ċ-ċabatte li għamilt. Minn 750 gramma ħriġt 3. Issa ħanneħħuhom minn fuq il-pjanċa tagħna u nitfgħuhom fuq cooling rack biex jibirdu. Imbagħad ħanaraw ftit il-konsistenza anki ta' ġewwa. U hawnhekk kif qed taraw jien għamilt il-ħobs tiegħi jibred ftit fuq il-cooling rack se norikom daqsxejn aktar. Mil-viġin il-ħobs tat-tip ċabatta ħandawar ukoll ħalli tkunu tistgħu taraw minn wara. Issa jgħidilkom li jfuh ħafna bħala konsistenza kif qed taraw minn ġewwa huwa qartab ħafna. Iċ-ċabatta żgħat kif nixtruha għand tal-ħanut. Taraw. Issa, ħanaraw daqsxejn kif jinqata. Mela, hemmhekk ħanipruvaw din. Ħalli taraw ukoll minn ġewwa kif jidher. Alright. Stajt nistaqor taħftit ieħor imma m'għandix sabar biex nurikom. Taraw minn ġewwa kemm għandi bubbles, dak it-toqob jfisser illi il-ħobs tiegħi huwa verament tartab minn ġewwa u verament tajjeb ukoll. Naraw, daw kollha bżiża tal-arja li ffurmaw għaliex qatt nistennih. Dawk is-sigħat kollha tliet sigħat b'kollox illi l-ħmira taħdem. Mela, hemmhekk rajna propju kif bit-tqieq ilma u ħmira irnexxielna nagħmlu żewġ tipi ta' ħobs differenti, ħobs li huwa tajjeb ħafna, it-tnejn li huma nista' nassigurakom jien. Nispera illi ħadtu gost issegwu din ir-riċetta, anzi illum żewġ riċetti mela din il-lezzjoni illi kenna fuq il-ħmira u l-aġina tal-ħmira. F'dan il-każ għamilna żewġ tipi ta' ħobs. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li segwejtuni, inselli għalikom kollha, speċjalment għall-istudenti li qegħdin id-dar u għal dawk l-istudenti kollha tal-hospitality, speċjalment l-istudenti tiegħi tal-iskola ALP. Ibqgħu id-dar, ibqgħu safe, ibqgħu sajru u prattikaw u nisperaw illi niltaqgħu m'għandhomx dal-waqt. Nawguralkom is-saħħa.